Dawk li din is-sena għamlu ordni ta' karozzi plug-in hybrid iżda għadhom mingħajr karozza minħabba problemi fil-provista min-naħa tal-azjendi, xorta waħda għadhom fiċ-ċans li jibbenefikaw mill-lotja tal-gvern brabta max-xiri ta' karozzi plug-in hybrid. Dan tħabbar minn Transport Malta li spjegat li numru ta' azjendi tal-karozzi lokali bdew jirrapportaw dewmien fil-provista ta' dawn il-karozzi, l-ewwel minħabba l-pandemija u wara anke minħabba l-gwerra fil-lvant tal-Ewropa. One News kellem ma' Gilberta Ġus li huwa deputat uffiċjali ewlieni ta' Transport Malta li serraħ ras kull min qed jesperjenza dewmien biex tasalu l-karozza plug-in hybrid tiegħu. Dawk il-madwar l-1300 sidin tal-vettura li għamlu applikazzjoni biex jieħdu il-11,000 jew 12,000 grant għal plug-in. Għandkom sena oħra ċans, jiġifieri m'għandkomx għaġla, sewwa il-grant huwa garantit, jiġifieri Transport Malta se jgarantixxilkom il-grant, anke jekk il-vettura tasal fit-2024. Jiġifieri ġeddidna b'sena oħra llum. Huwa qal ukoll li Transport Malta għandha soluzzjoni għal min għandu l-karozza plug-in ordnata iżda ma jridx jistenna ħafna żmien. Qed anke nagħtu ċans lil dawk l-applikanti li jekk ma jridux l-għamla tal-vettura tagħhom għax mhux ħatasal, jiġifieri dawn ma jridux jistennew iktar u jridu jsibu vettura oħra fis-suq plug-in sewwa jistgħu ħassru dik il-vettura li kienu ordnaw u jixtru oħra plug-in li hawn available fis-suq. Intant Transport Malta ħabbret ukoll li mill-ewwel ta' Jannar li ġej, vetturi plug-in hybrid biss b'medda ta' mhux anqas minn 50 km se jkunu eżentati mill-ħlas tat-taxxa ta' reġistrazzjoni.